Nfakkar li fil-programm elettorali tal-Partit Laburista il-weda kienet li naqsu il-pis tat-taxxi. Mhux hekk qed jagħmlu. Dan il-budget qed iżid il-pis tat-taxxi fuq kull ras madwar 400 euro għal kull persuna. Sisa fuq is-sigaretti, is-sisa fuq l-alkoħol, il-birra, is-siment, iż-żieda li kien hemm anki fil-liċenzji tal-karozzi u diversi wkoll miżati oħra li żdiedu li però l-Ministru tal-Finanzi f'dan il-budget ħbihom. Inwedu l-mediċini sa wasluhom għand il-pazjent ma rajtix jien f'dan il-budget. Anzi, meta tkellimna fuq il-mediċini b'xejn, għalunna li se joħorġu b'rapport u mbagħad jagħmlu white paper. Sandumu biex narawhom il-mediċini li wasluhomna id-dar b'xejn kif weduna lejlet l-elezzjoni waqt li fil-pajjiżi kollha Ewropej qed jippruvaw jirrestawraw il-bliet u l-irħula u ċerti żoni jagħmluhom pedonali biex qajmu l-kummerċ, joħorġu l-imwejjed, ikun hemm iktar nies, tajjeb aħna le rridu nkomplu nabbu l-belt bil-karozzi. Naħseb jiena wara ftit xhur kulħadd jibda jirrealizza li kull ma ġara kien inħoloq ħafna traffiku tniġġis fil-belt u l-kwalità tal-ħajja ta' kull min joqgħod il-belt sa tmur lura grazzi għad-deċiżjonijiet ta' dan il-gvern. Irrid infakkar li dan il-Ministru tal-Finanzi u l-istess Ministru tal-Finanzi illi meta ġi għall-formola tad-dikjarazzjoni tiegħu ta' dħul nesa wkoll jiddikjara 150,000 euro dħul tiegħu personali. Jiġifieri ma nistaġibx li preżenta budget li nesa ħafna affarijiet x'kellu effettivament jiddikjara. Fil-fatt id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni ta' għada, Dr. Simon Busuttin, sa jgħid dak li l-budget kellu jgħid imma ħbieħ. U hemm ħafna affarijiet li ħeba. Hemm affarijiet li ħeba b'mod intenzjonali fost l-oħrajn taxxi u żidiet ta' meżati illi dawn sa nitkellmu fuqhom u nelenkawhom.